Laqgħa taħraq tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista waslet għal gwerra u terremot politiku ieħor fil-Partit Nazzjonalista. L-erba' filgħaxija l-Kap Nazzjonalista Adrian Delija iffaċċja lid-deputati nazzjonalisti wara stħarriġ tal-fema pubblika. Il-laqgħa damet 5 sigħat u ntemmet fil-11 ta' filgħaxija. Sigħat li fihom il-fazzjoni tal-eks Kap Nazzjonalista Simon Busuttil fattak wieħed wara l-ieħor reġgħu fetħu l-kanuni fuq Adrian Delija u riduħu warrab minn Kap Nazzjonalista. Fit-tmiem il-laqgħa Adrian Delija ħareġ jgħid lill-ġurnalisti li għandu l-fiduċja tal-Grupp Parlamentari. Dr. Delija, għandek fiduċja tal-Grupp Parlamentari kollu? Iva. Il-Kap Nazzjonalista żied jgħid li se jkunu li se jmexxi l-Partit Nazzjonalista fl-elezzjoni ġenerali li jmiss. Se tkun qed tmexxi l-partit f'elezzjoni ġenerali li jmiss? Iva. Iżda dawn id-dikjarazzjonijiet li Adrian Delija tal il-ġurnalisti waslu sabiex id-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi jiftaħ attakk beraħ fil-konfront ta' Adrian Delija u jsejjaħ il-laqgħa tal-Grupp Parlamentari fraudolenti. Fuq Facebook fis-6 ta' filgħodu, Jason Azzopardi akkuża lil Delija li qarraq bid-deputati nazzjonalisti meta fit-tmiem il-laqgħa ddikjara mal-ġurnalisti li mhux se reżenja. Żvela li fit-tmiem il-laqgħa Delija qalilhom li kien se jirrifletti dwar dak li ngħad u wara jarafhom bid-deċiżjoni tiegħu. Azzopardi li mhux l-ewwel darba li fetħilha kontra Delija fuq Facebook qal li ħassu sorpriż, irrabjat, urtat u tradut meta semmu jgħid li mhux se reżenja. Akkużah b'nuqqas tarġulija għax qal li Delija kien diġà ddeċida li ma jwarrabx u li qed jgħaddi romblu minn fuqhom. Azzopardi kien fost grupp ta' deputati nazzjonalisti, fosthom Simon Busuttil, Beppe Fenekadami, Kerel Aquilina, David Kaza, Roberta Mezzola, Claudette Buttigieg u Teris Komodini Kakija li fit-30 xahar li Delija ilu kap baqgħu qatt ma ċċettawh. F'dawn ix-xhur il-fazzjoni ta' Busuttil wetqet bosta sforzi biex tuħu l-poter minn idejn Delija, bl-aħħar attentat seħħ biss 6 xhur ilu meta sejħu vot ta' sfiduċja kontrih. Sorsi qrib il-Partit Nazzjonalista żvelaw ma' News li l-fazzjoni ta' Busuttil kien ilha tippjana dan l-attakk. Fil-fatt l-4 wara nofsinhar meta komplet l-inkjesta pubblika dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, Jason Azzopardi staqsa lis-Supretendent tal-Pulizija Ray Aquilina jekk il-Pulizija kienet qed twetta' investigazzjoni fuq Adrian Delija. Is-Supretendent Aquilina kkonferma li Delija kien għadu qed jiġi investigat b'rabta ma' allegazzjonijiet li daħħal flus f'kont bankarju f'Jersey ġiem il-prostituzzjoni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.